Minkejja dak li kienu jgħidulna Roberta Metsola illum uriet kif kull Malti u kull Maltija għandha l-kapaċità li jilħaq fejn jixtieq ġala darba jagħmel ħiltu. Bla dubju llum kitbet l-istorja għaliex uriet illi anki Maltija minkejja dak li kienu jgħidulna, minkejja li jgħidulna jista' jasal fil-quċċata tal-istituzzjonijiet Ewropej. U allura kienet propju l-ħila tagħha, il-ħidma tagħha, l-aqal tagħha, l-intelligenza tagħha u determinazzjoni li wasluha biex tilħaq propju issa din il-quċċata. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-ewwel kummenti li ta' kif tħabbar li Roberta Metsola ġiet eletta President tal dan il-Parlament Ewropew għas-sentejn u nofs li ġejjin qal illi qed iħares il-qudiem sabiex ikun jista' jaħdem fil-qrib flimkien magħha għal ġid tal-poplu Malti wawċi kollu. Bernard Grech appella biex iż-żgħażagħ Maltin iħarsu lejn ir-rebħa storika ta' Roberta Metsola bħala ispirazzjoni biex huma ma jieqfu qatt jemmnu fihom infushom. Ibqgħu emmnu f'Malta, ibqgħu emmnu fikom infuskom. U allura jew flimkien inkomplu naħdmu biex dan il-pajjiż ikun tassew il-pajjiż illi jista' jagħti lilek l-opportunità li tilħaq il-milja tiegħek. Kristina Majra għal Net News minn Strasburgu.